Fl-ewwel logħba fl-Istadium Nazzjonali ta' Għali s-sibt wara nofsinhar Birkirkara u Valletta ħadu punt kull wieħed fid-dro ta' 2-2 wara 10 minuti Valletta marru fil-vantaġġ meta żball difensiv tal-Karkarisi jiral xiex kien ħoggi li tajjar ix-xutt inizjali imbagħad attar twaqqaf il-ballum li jibqa' sejjer fid-direzzjoni tal-lasta u ħogg mar jaħta fil-ballum bir-referim Malcolm Spiteri ġudika li kien hemm backpass u għal daqstant ta' free kick minn tarf il-kaxxa żgħira lil Belti li Packer Douglas qassam lil Steve Borch li bxu b'saħħtu ra l-ballun jiżżerżaq wara l-linja tal-lasta meta d-difensuri Karkarisi ma rnexxilhomx itajru l-ballun u għal daqstant għamel l-iskor wieħed b'xejn. Fi 38 minuta risposta minn Birkirkara meta Vella qassam lejn Caio Enrique Prado u dan war il-darma Borch qabbeż minn fuq Bonello u għamel ir-riżultat wieħed b'wieħed sa tmiem l-ewwel taqsima. Fi 57 minuta Valletta reġgħu kisbu l-vantaġġ meta mill-kross ta' Tulimieri Enmi Pena Beltre Ola Tajjeb u bir-rasta fa' fix-xibka biex għamilhom 2-1 fil-waqt illi Birkirkara rnexxilhom iġibu l-gol ta' dro fis-67 minuta meta Prado daħal fil-kaxxa l-kbir imma kien imwaqqa' minn Jab Borch illi ġiel lir-referi isaffar għal penalti mill-11 metru Miguel Angel Alba tefa' l-ballun naħaw il-goalkeeper oħra biex għamel ir-riżultat finali Birkirkara 2 Valletta 2. Il-BOV player tal-logħba kien ivvutat Caio Enrique Prado ta' Birkirkara bir-referi li jikkontrolla din il-logħba ikun Malcolm Spiteri.